Fil-ġimgħat li ġejjin Infrastructure Malta se toħroġ sejħa internazzjonali għal dawk interessati li jibnu Joperaw Il-Mina bejn Malta u Għawdex. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg f'ġurnata fejn l-Għawdxin kellhom problema sabiex jivvjaġġaw bejn Malta u Għawdex minħabba li ġie sospiż is-servizz tal-Gozo Channel kawża tal-maltemp. Id-deputat Nazzjonalista Chris Said tkellem dwar din ir-realtà jibsa l-Għawdxin. Fil-fatt huwa uża l-maltempata sabiex juri li ma jaqbilx mal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia li għadu ma ħax deċiżjoni aħħarija dwar il-mina minkejja li kien ivvota favorija fil-Parlament. It-tlieta filgħodu Chris Said tefa' filmat tal-vapur ta' Għawdex f'baħar imqalleb jibla l-art. Said kiteb dwar id-diffikultajiet li ħabtu wiċċhom magħhom l-Għawdxin f'ġurnata bħal tal-lum fejn anki s-servizz tal-Gozo Channel kellu jiġu sospiż minħabba l-qawwa tal-maltemp. Said kiteb dak li jħabtu wiċċhom miegħu l-Għawdxin f'ġurnata xitwija bħal tal-lum. Qal li ma kellux dubju li ħadd ma kien ser jaqsam lejn Għawdex għal mistrieħ, iżda l-Għawdxin iridu jew ma jridux ikollhom jaqsmu għal bosta raġunijiet. Id-deputat Għawdxi għadda dawn ir-rimarki fl-isfond tal-qasma fil-Partit Nazzjonalista dwar il-proġett tal-mina bejn iż-żewġ gżejjer. Il-ġimgħa li għaddiet fil-Parlament, Adrian Delia qal lill-Għawdxin li qed irid jieħu deċiżjoni dwar il-mina. Kif tista' tiddeċidi b'mod aħħari? B'reazzjoni għal din is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Ian Borg staqsa lid-deputat Chris Said jekk għandniex inħallu fideh biex jikkonvinċi lil Delia biex jieħu pożizzjoni favur il-mina li se tagħmel differenza kbira fil-ħajja tal-Għawdxin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.